Bejn il-ħamis u l-ġimgħa f'pajjiżna se titella konferenza Ewropea bejn Missing Children Europe u l-Fondazzjoni tal-President tal-Ġid tas-Soċjetà. Id-Direttur Ġenerali tal-Fondazzjoni Ruth Farrugia spjegat il-ħsieb warajha. L-idea hi li waqt li hemm żewġ laqat informali tal-Ministri taħt il-kappell tal-Presidenza tal-Kunsill, kemm tal-ġustizzja u kemm tal-security, Home Affairs u Security, aħna nippruvaw inqajmu ftit kuxjenza dwar it-tfal kollha li jfittxu l-ażil u jisparixxu. Dan kollu qed isir fid-dawn li kull ma jmur qed jiżdied in-numru ta' tfal li jfittxu l-ażil u għal xi raġuni oħra ma jingħatalhomx u jisparixxu, bil-konsegwenza li ħadd ma jkun jaf x'sar minnhom. Fl-2015 biss, skont il-Europol, aktar minn 10,000 tifel u tifla sparixxew, numru li fi kliem Farrugia huwa inkwetanti ħafna. Kull tifel u tifla jgħod għal xi ħaġa, kull tifel u tifla huwa vulnerabbli, jekk jisparixxi għandna responsabbiltà lejhom biex naraw x'isir minnhom, però qabel hekk nagħmlu xi ħaġa biex ma jisparixxux, biex ma jitilqux u nsaqsu lilna nfusna il-għala qed jitilqu, x'inhu jiġri. Bħal f'kull ħaġa oħra l-isfidi jeżistu u għalhekk l-appell biex min jilqa' tfal jara li ġenwinament hemm xi ħadd interessat fil-każ tagħhom, lest li jappoġġjahom u jagħtihom il-wens li jeħtieġu. Farrugia spjegat li jiġri f'ħafna każijiet huwa li tfal jippruvaw jintegraw fis-sistema iżda ma jsibux l-appoġġ meħtieġ u għaldaqstant jaqbdu jitilqu. Aħna nixtiequ li l-NGOs kollha flimkien mal-entitajiet pubbliċi jingħaqdu flimkien biex ikun hemm leħen wieħed li jista' jgħin lil dawn it-tfal u fejn hemm tfal għandhom bżonn ta' għajnuna ġenwinament isibu lil min iwassalhom biex jibqgħu fil-post fejn qed jiġu kurati għal żmien li għandhom bżonn. U li jgħinhom ukoll biex ikun hemm riżultati tanġibbli, jiġifieri ir-riunifikazzjoni fejn jista' jkun u fejn ma jistax ikun mezzi xierqa għat-tfal. Farrugia ddeskriviet din il-konferenza bħala opportunità tad-deb li qed issir f'waqta biex jasal il-messaġġ meħtieġ. Wara l-konferenza se titnieda kampanja madwar l-Ewropa biex titqajjem kuxjenza fost il-mexxejja u l-politiċi biex dawn iħarsu lejn il-migrazzjoni mill-lenti tat-tfal. NGOs mill-Ewropa ġejjin iktar minn 60. U mbagħad hemm NGOs Maltin, ġifier dik konferenza vera kbira, vera mhux tas-soltu, u nistennew li jkun hemm eżitu konkret li jġib il-ġid lit-tfal u tkun ħaġa sabiħa li Malta tkun warajha din.